Il-Gvern nieda skema ta' għajnuna l-adozzjoni ta' annimali domestiċi mis-santwarji liċenzjati madwar Malta u Għawdex. F'konferenza tal-aħbarijiet, is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Annimali Clint Camilleri ħabbar li dawk li se jadottaw kelb jew qattus mis-santwarju tal-annimali se jingħataw €150. Fost diversi kundizzjonijiet marbuta ma' din l-iskema, is-Segretarju Parlamentari għal persuna tista' tibbenefika minn allowance għal pet wieħed biss u l-ħlas jingħata biss wara 6 xhur li l-annimal ikun adottat u wara li jkun ivverifikat li huwa ċċippjat. Huwa sostna li din il-miżura qed twettaq weda elettorali oħra tal-Gvern li għandha lan li tinkoraġġixxi individwi li jixtiequ jaddottaw annimali li ħafna minnhom ikunu abbandinati mill-ewwel sit tagħhom. U propju il-grant ser tingħata wara 6 xhur u dan għaliex ħalli jilħqu isiru checks and balances, nżuru anke mid-dipartiment li dal-familja l-adottaw sabiex nassiguraw li dak il-pet li jkun adottat qiegħed jingħata it-trattament xieraq. Id-direttur għall-ħarsien tal-annimali Noel Montebello qal li din l-iskema se tejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-annimali fil-waqt li jitnaqqas l-abbuż. Qal li f'sena, id-Dipartiment jiġbor mal-2000 kelb u qattus mit-toroq li 700 minnhom jiġu adottati. Daw l-annimali ħadd iżdidilhom il-kwalità tal-ħajja dawn niġbruhom minn barra, ġifieri dawn insibuhom mordam, tajrin, ġifieri insibu ammonti kbar mijiet ta' annimali. Is-Sur Montebello qal li wara li l-annimali nataw il-kura jgħaddu lis-santwarji biex ikunu jistgħu jiġu adottati. Is-sistema ħad tkun sempliċi għall-pubbliku meta jmorru għand NGOs u jażlu annimal jingħataw formula, dik il-formula ħajimluha u dik jiskatta proċess. Is-Segretarju Parlamentari Camilleri tem jgħid li persuni li nstabu b'xi mod ħatja ta' moħqrija ta' annimali ma jistgħux jibbenefikaw minn din l-iskema. Barra minn hekk, uffiċjali tal-Animal Welfare se jagħmlu żjajjar għall-arrieda biex jassiguraw li l-annimali adottati jkunu qed jinżammu b'mod tajjeb. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.